Għal-ġurnata oħra l-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech għadu jiddefendi lill-membru parlamentari Joe Ellis dan quddiem id-dellijiet kbar li għandu wara li huwa ammetta li kellu interess fi proġett li għamel pressjoni dwaru fil-Parlament. Huwa kien skomdu wkoll li wieġeb meta mistoqsi dwar it-taxxa b'mod speċjali dik tal-kumpanija tiegħu. Iżda quddiem li Bernard Grech ċieda għal Ellis avukat tal-Aqda Repubblika, kelliema u deputati tal-Partit Nazzjonalista qed joħorġu ta' kuljum jippruvaw ibenġlu id-dellijiet ta' Ellis. Dan bl-iktar mod assurd hekk kif spiċċaw jiġħdu dak li Ellis stess diġà ammetta. Onorevoli Azzopardi, taf li dwar dak li għadek kif qed inti kien hemm ċaħda wara l-oħra, sintendi mhux l-ewwel darba li qbad tikdeb inti, però lil minn hekk il-każ ta' Ellis għadkom tisqu li huwa wieħed magħluq u tafu jekk il-każ tiegħu hux wieħed simili bħal dak ta' David Take, ovvjament Ellis ma ċaħadix din. Dwar id-deputat Joe Ellis, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Bernard Grech spjega fid-dettall il-fatti li juru li l-allegazzjoni dwaru hija skorretta. L-Partit Nazzjonalista fakkarnieh li kien propju Ellis stess li barra u fil-Parlament ammetta iżda l-kellim tal-partit injora l-fatti. Kif tistgħu tkunu kredibbli quddiem in-nies? Ammetta l-fatti Joe Ellis u intom qed tiġħduhom. Fil-Parlament Ellis ikkonferma li l-kumpanija tiegħu gawdiet iżda qal li ma kienx jaf. L-istess għamel barra meta staqsejnieh. Jiena la kont naf il-kontrattur u la kont naf li dal-kontrattur qed jieħu xogħol minant il-kumpanija tal-familja tiegħi. Vera xejn ħraw għan-nies. Il-Parlament għandu l-istazzjon tiegħu. Il-barter. Il-Parlament għandu l-istazzjon tiegħu kulħadd jara. Il-barter jagħmlu kulħadd, okej. U li ġara u sar l-iktar mod li huwa kummerċjalment aċċettabbli. Mi kienet jissupplixxi żrar u r-ramel ħalbreks minn għandu. One News vela wkoll kif Joe Ellis kien skomdu wkoll iwieġeb dwar it-taxxa tiegħu. Affaċċjati b'dan il-fatt il-kelliema fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista lebtu l-barra. Tafu jekk Joe Ellis hux fl-istess ilma ta' David Take ma ċaħadix magħna, tafu? Tafu jekk hux fl-istess ilma ta' David Take l-Onorevoli Ellis ma ċaħadix, staqsejnieh.